Iffaċċjat minn attakk interni fil-Partit Nazzjonalista, il-Viċi Kap tal-istess partit għażel timesog biex ikompli jirreaġixxi. Dan wara li ftit tal-imilu kien kostrett jikteb fuq Facebook. Fost dawk mill-fazzjoni tal-estremisti li attakkaw bl-aħrax lil De Marco kien hemm Daphne Caruana Galizia li saħansitra użat il-kundizzjoni medika tal-Viċi Kap. Imma ir-reazzjoni kienet, inti semmejt kummenti li kien hemm online, daw għall-kummenti ġifieri li kien hemm fuq is-sajt ta' Daphne Caruana Galizia, le? Ekku. Kif ħassejtek meta rajthom imma di? Tweġġa. U anke jekk De Marco ħassu mweġġa, il-kap tiegħu Simon Busuttil ma kienx ħass li kellu jiddefendih. Anke għaliex lil Daphne Caruana Galizia, parti mill-istrateġija tal-Partit Nazzjonalista, ma rridx jikkundanna. Dr. Busuttil, ir-reazzjoni tiegħek għall kummenti ta' Daphne Caruana Galizia rigward Mario De Marco. Taħseb li Mario De Marco għadu qed jagħti kontribut il-Partit Nazzjonalista? M'għandi l-ebda reazzjoni fuq dak li qaleti. Timesog De Marco kompla jagħmilha ċara li l-attakki li saru fl-aħħar jiem kienu diretti lejh. Ma taħsibx li l-partit kellu joħroġ ma' l-kjarifikazzjoni li għandu fiduċja f'Mario De Marco dan għaddej minn. Ħan niftehmu, l-attakk ma kienx fil-konfront tal-partit kif fil-konfront tiegħi. Fuq kollox kien innotat kif Simon Busuttil għażel li ma joħroġ u għal De Marco fl-istess waqt li għamel dan għal Salvo Malija. De Marco kien ċar. Forsa li ħassi iktar bżonn li kellu bżonn jiddefendi Salvo Malija.